Sewwieq ta' mutur qed isofri minn ġrieħi gravi iżda mhux fil-periklu tal-mewt. Dan wara li kien involut f'inċident ta' traffiku li seħħa l-ħabta tad-9 ta' filgħodu fi triq il-Kosta in-Naxxar. Min stħarriġ preliminari rriżulta li r-raġel ta' 39 sena residenti ħaż-Żabbar kien sejr fid-direzzjoni lejn Buġibba meta tilef il-kontroll tal-mutur tat-tip Kawasaki Ninja. Is-sewwieq tal-mutur ittieħed l-Isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi iżda ma jinsabx fil-periklu tal-mewt. Matul il-lejl li għadda raġel ta' 37 sena minn Birkirkara iddaħħal l-isptar wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fir-Rabat. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 3:10 ta' filgħodu meta raġel kien qed isuq fi triq il-Belt Valletta u għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu Volkswagen Golf. Dan bil-konsegwenza li tela fuq roundabout u ħabat ma' siġra. Fuq il-post marret ambulanza li ħadet lir raġel l-Isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċertifikat li sofra minn ġrieħi ta' natura gravi iżda ma jinsabx fil-periklu tal-mewt.